Il-ġimgħa tajba. Illum it-tnejn 14 ta' Ġunju nilqakom għal din il-quddiesa u r-Rużarju mmexxija mill-Isqof Joseph Gallia Kurmi. Meta xi ħadd jagħmlilna l-ħsara, is-sentimenti naturali jkun l-impattu ilu. Imma Ġesu fl-Evanġelu tal-lum qed jgħidilna mod ieħor. Mulej, agħtina l-Ispirtu tiegħek ħalli quddiem il-ħażen ma nweġbux b'ħażen ieħor. L-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Il-paċi magħkom. Fil-bidu ta' din il-quddiesa ħuti jew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom mill-Alla biex nistgħu niċċelebraw kif jixraq il-misteri qaddisa. Dawl ta' kull min jemmen fik mulej ħniena. Mulej ħniena. Mistrieħ ta' min jittama fik Kristu ħniena. Kristu ħniena. Ferħ ta' min iħobbok mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrinna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. O Alla qawwa ta' min jittama fik, jaqaf magħna li qegħdin insejħulek, għax aħna bnedmin dgħajfa li mingħajrek ma nistgħu nagħmlu xejn. Għatina dejjem l-għajnuna tal-grazzja tiegħek biex inħarsu l-kmandamenti tiegħek ħalli noġbuk fir-rieda u l-emil tagħna. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħixu jissaltan flimkien mal-Ispirtu Santu Alla għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mit-tieni ittra ta' San Pawl Apostlu lil Korintin. Ħuti, la darba qegħdin naħdmu flimkien ma' Alla, aħna mela nħeġġukom biex ma tirċevux il-grazzja tiegħu għal xejn. Għax hu jgħid, fi żmien it-tajjeb smajtek, f'jum is-salvazzjoni entek. Araw issa hu iż-żmien it-tajjeb, araw issa hu jum is-salvazzjoni. Aħna xejn ma nagħmlu li jista' jkun ta' tfixkil lil xi ħadd biex il-ministeru tagħna ma jaqax fil-għajb. F'kollox inqisu ruħna bħala ministri ta' Alla, bis-sabar kollu fit-tiġrib, fit-tbatija, fid-dieqa, fis-swad, fil-ħabsijiet, fit-tixwix, fit-taħbit, fis-sarid bl-arqad, fis-sawm, bis-safa tal-qalb, bl-erf bis-sabar, bil-ħlewwa bl-Ispirtu Qaddis, b'imħabba sinċira, bil-kelma tas-sewwa, bil-qawwa ta' Alla, bl-armi tal-ġustizzja fuq il-lemin u fuq ix-xelluk, fil-ġieħ u fil-għajb, kemm jekk jgħidu l-ħażin u kemm jekk jgħidu t-tajjeb fuqna. Inżommu bħala nies qarrieqa lilna li ngħidu s-sewwa, bħala nies li ma jafhom ħadd, qatt li kulħadd jafna, bħala nies f'xifer il-mewt, qatt li aħna ħajjin, bħala nies ikkastigati, qatt li maħniex mogħtijin għall-mewt, bħala nies imdejqa, qatt li dejjem ferħana, bħala nies foqra, qatt li nagħmlu għonja lil ħafna, bħala nies li m'għandhom xejn, qatt li kollox tagħna. Il-kelma tal-mulej. Noddu ħajr lill-Alla. Għarraf il-mulej is-salvazzjoni tiegħu. Għarraf il-mulej is-salvazzjoni tiegħu. Għannu lill-mulej għanja ġdida, għax għamel ħwejjeġ tal-għaġeb. Ġibitlu r-rebħa il-leminija tiegħu u d-drieħ imqaddes tiegħu.
Għarraf il-mulej is-salvazzjoni tiegħu. tiegħu. Għarraf il-mulej is-salvazzjoni tiegħu. Fajnejn il-ġnus wara il-ġustizzja tiegħu. Ftakar fit-tieba u l-fedeltà tiegħu mal-poplu ta' Iżrael. Għarraf il-mulej is-salvazzjoni tiegħu. L-art kollha minn tarf għal ieħor rat is-salvazzjoni ta' Alla tagħna. Għajtu bil-feħ lill-mulej fl-art kollha, infexxu fil-għena, ifirħu u għannu. Għarraf il-mulej is-salvazzjoni tiegħu. Fanal għal-riġlejja il-kelma tiegħek u dawl fil-modija tiegħi. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Glorja lilek mulej. Dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu smajtu x'intqal għajn b'għajn u sinna b'sinna. Imma jien ngħidilkom biex bniedem ħażin ma tiqfulux, anzi jekk xi ħadd jagħtik daqqa ta' ħarta fuq ħaddek tal-lemin, dawwarlu l-ieħor ukoll. U lil min ikun irid itellek il-qorti joħodlok il-libsa, ħallilu wkoll il-mantar. U jekk xi ħadd iġalek timxi miegħu mil wieħed, mur miegħu tnejn. Għati lil min jitolbok u ddawwarx spallejk il min ikun irid jissellef minn għandek. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Faċli fil-ħajja nirraġunaw kif semma Ġesu hawnhekk fl-Evanġelju għajn b'għajn u sinna b'sinna, kważi tiġi naturali li meta nirċievu azzjoni ħażina irridu impattu b'azzjoni ħażina. Ġesu kien jaf lin-nies mitħla ta' dan għalhekk jgħidilhom smajtu x'intqal. Imma li kultant ninsew, anki meta nitkellmu fuq dan, u li fit-Testament il-qadim għajn b'għajn u sinna b'sinna ma kienx tfisser jekk xi ħadd għamillek azzjoni ħażina qis li tpattielu b'azzjoni ħażina. Imma kienet restrizzjoni. F'soċjetà fejn għal kull azzjoni ħażina n-nies kienu u għadhom illum ħafna drabi ipattu ħafna aktar, jiġifieri għal sinna mhux tkissirlu sinna imma tkissirlu ħafna jew ix-xedaq. Allura kien hemm din ir-restrizzjoni li tgħid m'għandekx inti tkun goff fir-reazzjoni tiegħek. Għalhekk ma kienx biex tħeġġeġ in-nies ipattu, imma anzi biex tiġbed ftit irriedni ħalli ma jpattux b'mod goff. Ma Ġesu jgħid lanqas hekk aħna m'għandna nirraġunaw u nagħmlu. Il għaliex għajn b'għajn u sinna b'sinna tfisser li jiena għal-ħażin li nirċievi impatti b'azzjoni ħażina. U Ġesu jridna lilna li inkissru dan iċ-ċiklu ta' mibeda, tpattija, vjolenza. U b'dan mod biss li nistgħu nibdew xi ħaġa ġdida. Jekk aħna nidħlu fl-istess mod tal-oħrajn, ġifieri bil-ħażin impattu l-ħażin, li nkunu qed nagħmlu huwa inkattru dak li hu ħażin. Ġesu jridna
li naħdmu ħalli inkunu sinjal ta' xi ħaġa ġdida, ta' ħajja ġdida, mod li nelbu dak li hu ħażin bil-ġenerożità ta' qalbna u bil-mod tajjeb li bih aħna nġibu ruħna u bil-ħlewwa tagħna. Forsi jkun hawn min jgħid u din ġili anki issa taddinna minn moħħna, allura min jagħmel ħażin tħalli ħaddej? Min jagħmellek azzjoni ħażina toqgħod isek ċas u tħallih jagħmlek tapit? U b'dan mod inti ma tkunx qiegħed issaħħaħ lil min hu vjolenti, issaħħaħlu idu jekk inti tirrassenja ruħek. Ġesu mhux hekk qed jgħid, ma jridx li aħna quddiem dak li hu ħażin nirrassenjaw ruħna u ngħidu ħallih. U mhux hekk għamel. U Ġesu jrid li aħna nsegwu l-eżempju tiegħu illi quddiem l-inġustizzja, quddiem il-mibeda Ġesu tkellem ċar. Imma qatt ma patta il-ħażin b'xi ħaġa b'azzjoni ħażina. Fatt niftakru anki fil-kliem li qed jgħid Ġesu hawnhekk, niftakru meta kien fil-passjoni Ġesu kien quddiem il-qasas il-kbir u wieħed mill-qasas ta' daqqa ta' ħarta. Ġesu qallu jekk jiena qed xi ħaġa ħażina għidli fejn. Imma jekk dak li qedtu sewwa għaliex terfa' jdek fuqi. Ġesu irrid li aħna inwieġbu b'imħabba u b'ġenerożità imma għal dak li hu ħażin naħdmu kontra dak li hu ħażin. Imma hemm differenza jekk wieħed pereżempju jinsultak li inti tinsultah lura komplejt għaddejt biċ-ċiklu ta' insulti, tajjir, mibeda, u kattart l-insulti u t-tajjir u l-mibeda. Ġesu jrid li aħna u din nafu nistgħu nagħmluha bl-għajnuna tiegħu mhux bil-qawwa tagħna għax ma naslux waħedna, bl-għajnuna u l-grazzja tiegħu aħna ma nwiġbux bl-istess mod għal ħażin li nirċievu. U hemm inkunu qegħdin nagħtu l-ikbar kontribut għal soċjetà aħjar. U b'dan mod jekk naħsbu ftit ukoll nindunaw kif Ġesu jridna ngħixu ħielsa. Illa li x'met inti ma twieġibx b'dan mod azzjoni ħażina għal azzjoni ħażina li rċevejt, inti ma ħallejt il-ħadd jikmandalek ħajtek, jikkondizzjonak, imexxik minn imnieħrek. Imma inti kapaċi tgħid le għal dak li hu ħażin u twieġeb bit-tajjeb. Nitolbu l-Mulej din il-grazzja li bil-qawwa tiegħu, bl-għajnuna li jagħtina hu, aħna nkunu nistgħu naħdmu għal dak li hu tajjeb, bi spirtu tajjeb kif għallimna hu, inkissru ċ-ċiklu tal-ħażen, tal-mibeda, tat-tpattija, tal-vjolenza u bekk inkunu aktar aħna fil-paċi u nagħtu semna wkoll għall-soċjetà aħjar. Nresqu issa it-talbiet tagħna lil Alla fiduċja kbira fl-imħabba tiegħu għalina kum Mulej mal-Knisja tiegħek jiena biex tkompli x-xandar l-Evanġelju tiegħek il-ġnus kollha nitolbu. Isma'na nitolbuk Mulej. Għatina grazzja Mulej li aħna dejjem inwieġbu bl-imħabba bil-ġenerożità anke meta nirċievu azzjoni ħażina nitolbu. Isma'na nitolbuk Mulej. Dan il-jum dinji tad-donaturi tad-demm li qed niċċelebraw illum nitolbuk Mulej iżżomm il-ħarsa tiegħek fuq id-donaturi tad-demm li bl-impenn tagħhom jagħtu ħajja aħjar il-marit, ħeġġeġ persuni oħra speċjalment iż-żgħażagħ
biex jersqu jagħmlu dillot jekk nobli għax permezz tagħha itaffu d-batija li ġibjew il-mart. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbu għall-istudenti li qegħdin jagħmlu l-eżamijiet, speċjalment nixtieq nitlob ukoll l-atfal li qegħdin jagħmlu għall-ewwel darba l-eżamijiet biex inti mulej tagħtihom l-għajnuna tiegħek. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbu biex aħna inkomplu inħarsu bir-reqqa il-miżuri għall-ħajja u għas-saħħa tagħna u tal-oħrajn dan iż-żmien ta' pandemija. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbu għal-morda kollha fl-isptarijiet u fid-djar tagħhom kemm Malta kif ukoll barra minn Malta, nitlobu speċjali wkoll għal persuna żagħżugħa li għamlet operazzjoni serja ħafna u qiegħda tirkupra, tolbu mulej biex jagħti l-għajnuna lil dawn kollha fid-tbatija tagħhom u anke lil dawk li qegħdin joffrulhom is-servizz. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. U nitolbu għal dawk kollha li għaddew għal ħajja ta' dejjem f'dawn l-aħħar jiem speċjalment. Nixtieq niftakar ukoll f'dak li semma l-Papa l-bieraħ fl-Angelus li il-Mediterran qal sar l-ikbar ċimiterju. U għalhekk nitolbu għal dawk kollha illi mietu indifnu f'dan iċ-ċimiterju, però wkoll nitolbu biex aħna jkollna kuxjenza ħafna kbar favur dawk li għaddejjin minn tbatija u dawk illi għandhom il-ħajja tagħhom medda propju fil-Baħar Mediterran. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. U li Alla tagħna il-qattalb li qed nagħmlek illum u żommna dejjem f'imħabbtek bi Kristu Sidna. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħu tagħkom ikun jogħġob il-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. U Alla dawn id-doni li qegħdin nofrulek int tagħmilhom għalina kellu sakrament biex bihom tajjixna ġeddidna sew fir-ruħ u sew fil-ġisem. Amen nitolbuk li ruħna u ġisimna jkunu dejjem mejjuna bihom bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfu lubna l-fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżu ħajr il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis. Alla ta' dejjem tista' kollox. Tajjeb u taġġid tas-salvazzjoni tagħna li tejjem kull imkien irroddu lek ħajr bi Kristu Sidna. Faqta ta' mħabba niftakru fil-mewt tiegħu, fidi ħajja nistqarru l-qawmin tiegħu u b'tama sħiħa nistennew jiġi fi glorja. Għalhekk mal-qaddisin u l-anġi kollha nfaħruk u ntennulek bla qiegħda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smawiet. Imbierek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-għoli tas-smawiet. Qaddis tas-sewint mulej inti l-għajn ta' kull dusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dan l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek
biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien si jingħata biex mir-rajħibati ħal-ħobs rat il-ħajr qasam ta' lid-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kullu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara li klaħa il-kalċi reġa' rat il-ħajr ta' lid-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jxxeret għalikom u għall-bnedmin kollha l-maħfra ta' dnubiet, għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt il-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajr għax ogħġbok tilqana u quddiemek biex naqduk. U miċċa kuntana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Anton, għaddi tiegħek minn ma jistħoq li mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll futna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek, ħenna lina l-koll nitolbuk, għatilina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza Alla Marija ma' San Ġusepp, mal-Apostoli l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għammeli magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu. Jingħata lilek Alla Missir li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Jew nitolbu it-talba li għallimna Ġesu li rrid li nitolbu bħal ulied tal-istess Missier tagħna, Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk ta' fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina l-lum, aħfrinna d-dobietna bħalma naħfru minn uħati għalina, u la daħannix fit-tiġrib, iżdeħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba uħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Muli Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-sliem u l-għaqda li jintrid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi lil xulxin. Ħaruf Talla li tneħħi d-dobiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-dobiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-dobiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-dnubiet tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt biss kelma waħda u ruħi tkun imfejqa.
flimkien ngħidu it-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Is-sagrament imqaddes tiegħek mulej li bih aħna tqarbilna huwa sinjal tal-għaqda tal-fidili fik. Amen nitolbuk li jġib ta' bilħaq l-għaqda fil-Knisja tiegħek. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Imbirku l-mulej. Inroddu ħajr lil Alla. Edin fakru illum jum id-donaturi tad-dem, nitolbu f'dan ir-Rożarju għad-donaturi tad-dem u biex il-mulej fakkarna kemm dan l-att ta' karità u mħabba huwa importanti biex insalvaw il-ħajja tan-nies. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna sma' talb tagħna ejna waqaf magħna glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna għalik jisma' talb tagħna dak it-twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobietna ħarisna min-nar tal-infern u ġenera rbieħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misteru tal-ferħ meta l-Anġlu Gabriel ħabbar li s-Sittna Marija kellha tkun Omm Alla. Missielna li inti fis-smawiet tqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, la ddaħanix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slimma lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Omm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Slimma lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Omm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Slimma lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Omm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtan. Amen.
Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Gloria lil Missieru lil Ibn u lil Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem Amen. Marija Santissima urina li inti omna li kisma talbtana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għafrinna dubietna ħarisna minna tal-infern u ġenerew kollha u dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tieni misteru tal-ferħ meta Sitna Marija marret iżżur lil qariba tagħha Santa Elisabetta. Missienna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina la daħniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Gloria lil Missieru lil Ibn u lil Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem Amen. Marija Santissima urina li inti omna għalik jisma talbtana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna u Ġesu għafrinna dubietna ħarisna min-nar tal-infern u ġenerew kollha u dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tielet misteru tal-ferħ meta Sina Ġesu Kristu twilet fil-għar ta' Betlehem. Missienna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi saltnatek,
Ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. خبزنا ta' kuljum atina llum aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina la daħanix fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Addisa Marijom Malla tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtan. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Addisa Marijom Malla tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtan. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Addisa Marijom Malla tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtan. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Addisa Marijom Malla tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtan. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Addisa Marijom Malla tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtan. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Addisa Marijom Malla tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtan. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Addisa Marijom Malla tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtan. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Addisa Marijom Malla tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtan. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Addisa Marijom Malla tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtan. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Addisa Marijom Malla tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtan. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna għalik jisma tal-plana dak it-twilet għalina rrit ikun bnidem bħalna. U Ġesu għaffrinna d-dubietna ħarissna minnar tal-infern u ġenerew kollha u id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fir-reba misteru tal-ferħ meta Sitna Marija u San Giuseppe ippreżentaw il-Ġesu fit-Tempju. Missilna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina la daħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Addisa Marijom Malla tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtan. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Addisa Marijom Malla tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtan. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Addisa Marijom Malla tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtan. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Addisa Marijom Malla tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtan. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Addisa Marijom Malla tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtan. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Addisa Marijom Malla tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtan. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Addisa Marijom Malla tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtan. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Addisa Marijom Malla tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtan. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Addisa Marijom Malla tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtan. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek,
imbirkanti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlop għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missieru lill-Libenu lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna li kisma talbtana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dubitna ħarisna minna tal-infern u ġenera kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħames misteru tal-ferħ. Meta Sitna Marija u San Ġusepp tilfu lil Ġesu u wara 3 ijiem sabuh fit-tempju jiddisputa mad-dotturi. Missilna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina. La daħniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlop għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlop għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlop għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlop għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlop għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlop għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlop għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlop għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlop għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlop għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missieru lill-Libenu lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna li kisma talbtana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobietna ħarisna min-nar tal-infern u ġenera kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Slima lik Sultana, tal-ħnina ħajja ħlewwa u tamatana slima lik. Lilek ingħajtu għaliex aħna it-turufnati u li teva. Lilek nitniedu aħna li nibqu nolfqu f'dan il-wiet ta' tmuħ. Ejja mela, Avukata tagħna, dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina u urina wara dan it-turufnament il-Ġesu frott imbierek tal-ġuf tiegħek. U ħanina, opija u ħelwa Verġni Marija. Skont il-femma tal-Papa missilna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina. La ddaħniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlop għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missieru lill-Libenu lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għattihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Dawl ta' dejjem jiddi fuqhom. Jistrieħu huma fil-paċi. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena.
Kristu ħnina, Kristu ħniena, mulej ħnina, mulej ħniena, Kristu ismana, Kristu ismana, Kristu l-qattal btana, Kristu il-qattal btana, Missier Eternalla, ħenna lina, Ibn Alla li fdejt id-dinja, ħenna lina, Spiritu qaddis Alla, ħenna lina, Trinita qaddisa Alla wieħed, ħenna lina, imqazza Marija, itlob għalina, imqazza Ummalla, itlob għalina, imqazza xibba ta' xbejbiet, itlob għalina, ta' Kristu, itlob għalina, il-Knisja, itlob għalina, tal-ħnina, itlob għalina, tal-grazzja ta' Alla, itlob għalina, muxebba, itlob għalina, mit-tama, itlob għalina, liżjed safja, itlob għalina, liżjed nadifa, itlob għalina, bla teba, itlob għalina, li tistħoq l-imħabba, itlob għalina, tal-aġeb, itlob għalina, tal-pariri tajjeb, itlob għalina, ta' min ħalaqna, itlob għalina, ta' min salvana, itlob għalina, xebba kollok għaqal, itlob għalina, xebba li tistħoq kull imma, itlob għalina, xebba li tistħoq kull foħrija, itlob għalina, xebba kollok seta, itlob għalina, xebba kollok ħnina, itlob għalina, xebba dejjem marbuta ma' Alla, itlob għalina, mera ta' qdossija, itlob għalina, tron tal-erf, itlob għalina, bidu tal-ferħtana, itlob għalina, amara tal-Ispiritu Santu, itlob għalina, amara ta' kull grazzja, itlob għalina, amara ta' kull tieba, itlob għalina, warda mistika, itlob għalina, torri ta' David, itlob għalina, torri ta' Lavorju, itlob għalina, dar ta' Deb, itlob għalina, arka tar-rab tal-ġdida, itlob għalina, bib tas-sema, itlob għalina, kewba ta' filgħodu, itlob għalina, saħħa tal-morda, itlob għalina, kien tal-midinbij, itlob għalina, faraġ tal-migranti, itlob għalina, faraġ tal-imniktin, itlob għalina, għajnuna tal-insara, itlob għalina, sultana tal-anġli, itlob għalina, sultana tal-patriarki, itlob għalina, sultana tal-profeti, itlob għalina, sultana tal-appostli, itlob għalina, sultana tal-martri, itlob għalina, sultana tal-konfessuri, itlob għalina, sultana tal-verġni, itlob għalina, sultana tal-qaddisin kollha, itlob għalina, sultana mnisla minn l-ewwel teba, itlob għalina, sultana mtella s-sema, itlob għalina, sultana tal-Rożarju mqaddes, itlob għalina, sultana tal-familja, itlob għalina, sultana tal-paċi, itlob għalina, ħaruf tanna li tneħħi dnubijiet tad-dinja, aħfrinna nitolbuk mulej, ħaruf tanna li tneħħi dnubijiet tad-dinja, ismana nitolbuk mulej, ħaruf tanna li tneħħi dnubijiet tad-dinja, ħenna lina, itlob għalina qaddisa Ummalla, biex ikun jistħoq inna dak li wedna Kristu. għatilinna għaddija tiegħek mulejjalna nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħ u l-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħlusin mid-dwejja ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba li San Mikil Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida, kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju. Irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa, intlaqwa fost iqtajja tas-sema, itfa bil-qawwa tal-Alla fiq tal-infern ix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jġerrew fid-dinja t-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba li San Ġusepp slim għalik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek il-libnu, fik Marija edet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawem bħala raġel adult. Qaddes Ġusepp ikun missiera lina wkoll u mexxina fi triq tal-ħajja, għalana l-grazzja l-ħnien u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. Amen. San Ġusepp, Itlob għalina, San Sebastian Martri, itlob għalina, San Turokku, itlob għalina, San Paul Missierna, itlob għalina, San Publiu, itlob għalina, San George Preka, itlob għalina, Beato Nazio Falzone, itlob għalina, Beata Deodata Pisani, itlob għalina, intom qaddesin protetturi tagħna. itolbu l-Alla għalina. U Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla għeda
dak li rebħetilna l-fidwa tiegħek. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu, veru Alla veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sakrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirek l-kbira Alla Marija Santissima, imbirek l-imqazza u immakulata kunċizzjoni tagħha, imbirek it-tluq glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni Uomm, imbirek San Giuseppe Parus kas-sismu tagħha, imbirek Alla fl-anġel qaddisin kollha tiegħu. Il-barka sagramentali twassalna fit-tmiem il-qudiesa tal-lum. Ninformawkom li minħabba l-lob tal-futbol tal-Kampjonat UEFA Euro 2020 il-qudiesa tal-lejla mhix se tixxandar fuq TVM2. Tistgħu issegwu l-qudiesa tal-ġurnata fuq knisja.mt. Kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċesi ta' Malta tkompli ħidmietha fis-soċjetà huwa mistieden jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lill-Arċidjoċesi ta' Malta. Aktar dettalji issibuhom fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Grazzi u l-ġimgħa tajba.